kaxxi mimlija bil-kutri, bil-loli skerati f'kartun, ikel f'ħasna li servi biz-ġimgħa, il-makisa flok termos misħun, fuq ir-ramel tissilet battalja, fuq is-silġ twal jimxu ħafin, fejn l-irjus jimtlew bala li jaħarqu, fejn il-lub bidmuh jgħixu imresħin. Meta r-ramel jitħallat mas-silġ, ikun hemm razzumana mitluqa tistana mill-armi, ikun hemm min jitbekka l-pajjiżu, ikun hemm il-feriti bidmija, ikun hemm il-ħnasik ta' jistaqsu krib stunat min arrima. Jekk il-qalb ma tħoss sanet l-imħabba, jekk ħarsitna jivvojta bla tmiem, jekk fil-mera maħniex se nintebħu li wiċċ ieħor jħares fis-snin, jekk il-balal mhux jinftu lil qalbna, jekk in-nar mhux se jaħraq l-idejn, jekk qatt erja ma nkunu fil-kesħa, mhux se nifhmu it-tbatija fl-għajnejn. Meta r-ramel jitħallat mas-silġ, ikun hemm razzumana